Malta se tkun aktar ġusta għal kulħadd grazzi għal budget progressiv li għadu kif ġie ppreżentat mill-Partit Laburista fil-Gvern fejn jinvesti fiċ-ċittadini tiegħu u jsostnihom favur ekonomija aktar b'saħħitha b'garanzija li l-pajjiż ikun lest għall-isfidi ta' għada. Din kienet dikjerazzjoni mill-Partit tas-Soċjalisti Ewropej fost tifħiri ħora l-amministrazzjoni għalija taħt il-Prim Ministru Robert Abela li qed wassal għal aktar dħul disponibbli tal-familji f'pajjiżna. Bħala eżempju soċjali li ftit pajjiżi oħrajn jipprovduhom, il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej semmi kif il-Gvern Malti qed ikompli jipprovdi childcare b'xejn u trasport għall-iskejjel kollha b'xejn, żieda fiċ-Children's Allowance u għotja ta' 10,000 euro lil first time buyers. Dan minn barra l-fatt li 20% tal-budget qed jiġu allokati biex jimmitigaw l-isfida tat-tibdil fil-klima. Dwar dan ikkummenta wkoll fuq il-medja soċjali s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista John Gregg fejn tenna li hu ta' sodisfazzjon kbir lis soċjalisti Ewropej iqisu ħidmet il-Gvern Malti bħala mudell li ħaddieħor għandu jaddatta biex gattar il-ġid fost il-poplu.